Lura maħna, u fil-fatt, l-lum il-sezzjoni ta' sodda, ħalli namlu ma' kopja il-lum fil-mkintna xil-sena u miż-żewġin il-lum sentej. Dinja fil-fatt il-kantanta Cherton, li normalment naraw f'Xarabank, rajnja wkoll fil-festival, fil-mkien ma' raġel ta' ħadarġo. U fil-fatt, fuq is-sodda l-oħra, hemm raġel ta' Cherton Darco. Kif inti? All right. How are you? Leonard, grazzi tal-li għacċettajt l-istedina, di għabnħu għost narakom, ġilli nintaqaw barra, nħu għost imma narakom għax narakom vera koppja illi taqblu ħafna. Nġu pjaċir, U tuħu pjaċir tiġi. Naprezza. Fil-fatt, il-lum għalli nofri l-kafe, edin mod naqra differenti, għax fuq sodna, mux fuq sidġu l-intervista. Iktar komdi. Iktar komdi, ju. U għawek ġaw il-kafe, għalli nġib lek daqxej, għalli mill-fridge. Ħalli ovvjament tkun komplut komdu fuq is-sodda. Namlu lek il-ħalib ħalli ikollok il-kafe tiegħek. Fil-ħodu normalment hekk tħobb kafe u hekk matul il-ġurnata jew. Mela. Tagħmel ħafna kafe u fil-ħodu biss imma. Fil-ħodu mbagħad nagħmel tnej ix-xogħol. Alright, ġifieri tieħu matul il-ġurnata. Mela waqt tenta x'jaħraq. Issa, u hekk għandi setta mistoqsijiet Darco. Tajjeb, ovvjament, Cherton mhix qed hawnhekk, qiegħda moħbija ġo kamra oħra biex naraw kemm taqblu intom. Għaw setta mistoqsijiet, ħansaqsikom l-istess mistoqsijiet, ovvjament tittażel jekk hux inti normalment tagħmel dilha ħalli ngħidlek jew jekk hux hi. Tajjeb, u ovvjament kif għadlek qiegħda moħbija. U l-mistoqsijiet imorru xi ħaġek, aqta kemm tibdawn. Mela, min minnkom jagħmel l-aktar ħsejjes fis-sodda? Dipendi x'inhu il-ħsejjes. Min jagħmel l-aktar hekk noise fis-sodda? Huda kif trid inti? Naħseb hi. Ih, alright, mela ħa nitfgħu Cherton. Min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda? Irwejjaħ? Irwejja, jinna forsi minn jinna kien hawn minn pereżempju meta jidħol fis-sodda jitfa' ħafna fwieħa. Aha. Hoda kif trid inti, jew forsi air freshener. Ih. Naħseb diġà waħda minn dawk kollox. Għandi feeling. Min minnkom l-aktar attiv fil-ħajja? L-aktar attiv. Jien. Ih. Issa ħanet li kienet jien. Mhux jien. Mela. Alright, sorry, mela. Tajjeb. Issa ovvjament jien qed insaqsik il-mistoqsijiet imma huda kif trid inti mbagħad il-mistoqsija tajjeb. Min minnkom jorqot l-ewwel? Jien. Inti. Min minnkom jiċċaqlaq l-aktar? Ħob jiċċaqlaq. Jien. Inti. Min minnkom iqum l-aktar mal-lejl? Jien. Alright. Min minnkom jorqot l-aktar? I. Min minnkom l-aktar imqareb? Jien. Inti. Mela. Imma jaqbad jirrispondi, eh? Onest, itti, fell itti, mela onest, jider, bil-mistoqsijiet, minn kif jirrispondi l-mistoqsijiet. Minn minnkom l-aktar jaf ibus? Jien. Inti. Minn u werżaq l-aktar? I. Minn jonfoħ l-aktar? Jonfoħ? Jien. Inti tonfoħ? Min ġili jqum bil-geddum fil-ħodu, jqum naqrek? Naħseb hi. Ih. Minn dak it-tip fil-ħodu ma tkellimix ħafna. Eżatt. Min iparla l-aktar fil-ħodu? Jien. Inti bil-fors la jitqum. Minu l-aktar tajjeb? Fixix. Issa fxiex, fix. Hu ta' kif trid inti. Itnej tajbin, eh? Itnej ma. Minnu l-aktar jien naf tista' toħodha f'ħafna affarijiet fid-dar, fit-tisjir, fil-. Jien. Inti. Tajjeb. Min hu jagħmel il-kafe l-ewwel fil-ħodu? Jien. Inti. Alright, dawk huma l-mistoqsijiet. Imma rrispondejt mal-ewwel fil-verità, ma tantx dom taħsibhom. Għax il-verità u mandi. Għax għatt il-verità, ma kellekx għażla oħra. Ma kellekx dubji. Ma kellekx dubji minna. U ovvjament, inti tqisek bħala morning person, jew persona ta' flaxija, persona iktar ta' fil-ħodu, jew persona iktar ta' flaxija. It-tnejn. It-tnejn. Iġifieri jekk torqod tard,
tuqom xortak minni fil-ħodu. Tajjeb, alright. Mela jena hawnhekk għandi setta mistoqsijiet, l-istess mistoqsijiet se nsaqsi l-mara tiegħek, Cherton, u fil-fatt bi pjaċir nil-qamana lil Cherton. Hello. Hello. All right. Mela, nistinnek poġi fuq is-sodda, kemm għandek il-coat sabiħ, vera hekk, stil partikolari. Mela, Cherton, kif spiegajt lek ftit żgħir iktar kmini għandna mistoqsijiet li saqsejhom illa żi żewġek. Ok, ħana u xinu ġej. Ovvjament, u m'għandix dubju illi onest, ta' xi rrisponda mal-ewwel, issa kif qed tinduna s-sodda tagħna tiċċaqla u tista. Jekk il-mistoqsijiet ma jaqblux tiegħek ma tiegħu. Tista tinalaq bik, Iva. Ġifieri importanti li jien aħna nemmnu li jew kien onest għax vera rrisponda mal-ewwel. Ġifieri importanti li t-tweġibiet ikunu l-istess. Tajjeb, preparata? Ija, tlaqna. Tlaqna, mela. L-ewwel mistoqsija. Minn minnkom jagħmel l-aktar ħsejjes fis-sodda? U. Ma qbiltux. U qalli hi. Min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda? Ma qbiltux u qalli hi. Maj, dej tikdem mela. Min minnkom l-aktar attiv? Naħseb jiena. Ma qbiltux u qalli hu. Minnkom jorqot l-ewwel? U. Qbiltu. Qbiltu. Minnkom jiċċaqlaq l-aktar? U. Qbiltu. Tajjeb. Minnkom iqum l-aktar mal-lejl? U. Qbiltu. Tajjeb, għattar, issa battu triq. Minnkom jorqot l-aktar? Naħseb jien. Tajjeb, biltu, vera, għalli li jinti fil-fatt. Min minnkom l-aktar imqareb? U. Biltu, ammetta, ammetta ma li għalli jiena, ġifieri. Min minnkom l-aktar jaf ibus? It-tnejn. Tittaġġel persona waħda? Jien. U ma qbiltux għax qalilna u ma qalilniex it-tnejn, qalilna u. Imma u fjaħjajt. Vela. Kif ninisla di madu? Tara, fil-bidu, ma mortux daqsek tajjeb u vela. Ma naraw għadi, għadak gide fil-bidu. Mir werżaq l-aktar. Naħseb jien. Vera, biltu. Min jonfoħ l-aktar. Naħseb jien. Le, u għalli ju. All right, inti. Għax is-soltu happy go lucky iktar minni, taf kif? Le u għalli li ju, ammetta, ammetta, ammetta. Min ġili bil-geddu, mek min fil-ħodu tanċ tkellmu għax. Jena. Vera, għallinna, għallinna jie xerti. Min parla l-aktar fil-ħodu, ek, tipo fil-ħodu. U, ammetta u kol, għallinna. Joħod li rasi xkull. Għallinna, ammetta. Minu l-aktar tajjeb minn komitnej? Jena. U għallinna li ju. Bla dubju għallinna u għallinna jien. U l-aħħar mistoqsija, sempliċi naħseb, minn qum jagħmel il-kafè l-ewwel fil-ħodu? Mhux dejjem l-istess. Imma norma, minn qum hekk isu? U l-iktar. U jqum hekk. Ifimni għandna każ 1, 2, 3. Tisa' sejjes naraw, ġifieri. Ma qbiltux f'sitta minn 15, ġifieri ifimni. Fil-verità, ma mortux ħażin imma ma mortux tajjeb ħafna. Fil-fatt però ma xorta ħalli flok ir-regal ħalli jkun imħadda waħda xorta tal-Metres Collection. Taqsmuha? Alright. Tajjeb ma xorta għandkom l-imħadda. Thank you. Ħankun onest, vera ħankun onest. Qabel xejn nirringrazzja l-Metres Collection illi ramalna s-settana bis-sodot biex din il-logħba seta' tkun possibbli, ovvjament tagħna r-regal l-imħadda għall-personalitajiet tagħna, però biex inkun vera onest. U qed ngħidha biċċi minn. Naħseb dil-koppja waħda mill-iktar li ħadd gostna mela magħkom. Għax l-onet vera ma domtux taħsbu hekk, ġifieri kontu onest u komplejtu mal-logħba. U di xi ħaġa vera sabiħa li f'logħba bħal di tkun onest u tkompli mal-logħba. Għandna rigal ieħor ukoll għandkom messaġġ grazzi lil Precious Pearl Spa biex ovvjament morru tirrilassaw hemmhekk. Tajjeb. Grazie. Apparti kollu ħadda tal-Metres Collection.
Grazie tal-li kontu maħna, ektar uddimu kol ħalli nerġaw naraw il-Cherton, l-kom najdilkom biex emħafna kompetizjoniet fil-pagġna ta' Facebook tana, itflu fil-Facebook ta' Sibtek, emm il-kompetizjoni tal-Beauty Team, għamlu like u għajdunna għalfi, għajdunna xinu l-ideali kif ikun l-ħjar il-makeup għal-okkazjoni fil-ħodu, l-irtok, kif ikun ideali, skużawni, maċerġin tefawara tal-isper kważi, kif ikun ideali il-makeup għal-okkazjoni fil-ħodu, iktbu emmek u għandkom fit-ċans li tirbħu voucher ta' Valur ta' 50 euro, grazzi għal Beauty Team, għalikom li ħati parteċipaw għaraw daqxej. Cherton, xinu ma jamlula, mamma mija. Ħuduna għal ħsieba jasja. Grazzi ħafna għalli niprofanin daqxej, Cherton. Ibqaw ma naħalli morru għal Ryan u Mark Vassallo biex naraw is-sessjoni tal-ġewelerija u iktar tart aktar persuntajiet waqt Sibtek u aktar sorprizi ibqaw hemm.